Il-President tal-Parlament Ewropew u MEP fisem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola jenaqdet ma' diversi mexxejja minn madwar id-dinja li se jkunu qed jieħdu sehem f'ġimgħa tal-laqgħat brabta ma' 79 Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Fl-ewwel kummenti minn New York fil-jum li fih Malta ċċelebrat is-60 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza, il-President Metsola qalet li tinsab hemm biex tiddiskuti u semma l-vuċi tal-Ewropa madwar id-dinja. Kompliet li lanu biex jissaħħaħ ir-rwol taċ-ċentru politiku biex jinstabu soluzzjonijiet u tweġibiet għall-aspettattivi tan-nies. Fl-ewwel impenn tagħha l-President Metsola indirizzat l-għeluq ta' avveniment tas-Summit of the Future Action Days li foka fuq it-tema ta' kif il-parlamenti jistgħu jnaqsu d-distak ta' finanzjament tal-għanijiet għall-iżvilupp sostenibbli. Mit-22 sa 23 ta' Settembru l-Istati membri ta' Nazzjonijiet Uniti se jiltaqgħu għas-Summit of the Future fi New York matul il-ġimgħa li fija qed titlaqqa l-Assembleja Ġenerali ta' Nazzjonijiet Uniti. L-għan tas-summit huwa li jsaħħaħ il-governanza globali billi jinħoloq kunsens internazzjonali ġdid dwar kif jiġu indirizzati l-isfidi ewlenin u nuqqasijiet li ħarġu riżultat ta' sfidi globali li żviluppaw fl-aħħar snin. Is-summit ħares ukoll biex jafferma mill-ġdid l-impenji għall-għanijiet tal-iżvilupp sostenibbli u ċ-Charter tan-Nazzjonijiet Uniti, fil-waqt li tgħeb il-kooperazzjoni u tpoġġi il-pedamenti għar-riforma tal-istrutturi tagħha li ilhom hekk għal diversi snin. Matul l-avveniment tal-ftuħ illum, l-Istati membri tan-Nazzjonijiet Uniti se jadottaw dikjarazzjoni politika msejħa Patt tal-Futur li ġiet innegozjata qabel is-summit.